Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' Gwida, li umidġju pli il kom minn Ferrara Casa, Amrita Footcare and Wellness Center, Renault Malta, Dacia Malta, Valletta Glass, KFC, l-Autorita għall-Ambient u risorsi Mattress Collection. get remastered. Still, you stick with the classics. Your zinger. This is KFC Epic Craving. It fajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabom ta' el-sninu. U dan Mark. Evita li ġrilek pal-Mark. Jek tritor otsew bil-lejl. Madras Collection. U illum kellimni għanna li Lorenda Mamo. Lorenda inti Kanadiza. Iva. Awċija. Iva. Ġejt <laughs> Malta kellek 22 sena, tal l malti um, pero pero ħat itfanna xi naqra bl Iva. <laughs> code naqra code switchingu Naħfru ilek. Alright, right, grazzi. <laughs> mela. Um, Għannissa jek ma jisegwux il-Lorinda għan femna. Lorinda fu l-Instagram jisegwa bħala a bird with a french fry. Għan saqsik iktar al għalfejn a bird with a french fry. Mela, inti taqsam ħafna mil ħajja tijak u tat-tifel tijak Henry li twilet bil-kondizjoni li jisima prun belly syndrome li ta' fetwa waħda wahda min 40.000 40 e, l-unika kas għaw Malta safinna fin safejta fint u 7-9 filmija għaw e, ma' subin għafna tfall li jitwildu bija il kondizjoni imutu ma' twelit jew kella flowel ġimal sinti kem għandu zmin ħen? 11 11 għandu 11 sena Meta sirtaf li Henry kellu problema? Kif ħassajtek? Meta mort għal scan ta' 20 weeks, għaluli li jen li problema bil-bit-tarbija, bil, bil ma kienu xjafu xini, u mendikin għarbdew jajdu li speċi ta' tittmu tġi għal ħafna l-4D scans spiss biex mm -hmm. jaraw jekk isibu xaħġa, jekk jaraw xaħġa biex forsi ikunu jistaw jenu jajdu li. Ma sabu xej sa il-minuta li twilet. Iġi firik kontaf li inti ħatwellet tifel li għandu xaħġa u ma tafx din i xaħġa kif xini. Kienu jafu li il-kliwi minn fuħin, għax minnek, um, raw li għan problema, il-kliwi kienu gbar, imma kienu għalu jistista tkun ħafna farijiet Għallu, ġeneralment, din xaħġa forsi taħdi, meta jitwilet, u forsi tkun xaħġa aktar serja. Imma ma satawx jajdu li. Kif eċtom dawk il-20 ġima oħra, għax kienet baqlexi 20-20 weeks oħra? Tafli, ma nafx kif speċi ta' għax il kienet vera faċli, ħafna faċli. Ma jisotqala wa moment ta' verħ. Eħe, u inti dejjem ma tafx kif ħajt wilet, biex ħajt wilet da tifel Eħe, u kienem darba li jisa laqtitni ħafna u bdiet minn dikinajt laqtitni, mort nara l-gajni l-isptar u jienu ħirġa mil-bib għalli għam sorry. U d-dort jien speċi tattu sorry. Għalli għax inti mintix ħad. tqala min tix tiħu U minn dikinar, et wow, biex jajd li biex waqqafni u jġib li speċi tal-attenzjoni l l-dil-ħagġa, mela da xaħġa gbira, speċi ta. U laqtitni dik il-ħin, un batekket, et orrejt. Diffiċ li U ma twilet? Meta twilet, un bat kienu jafu għax fizikament il-kondizjoni t tider. Spiega għanna xini frun belli syndrome. Mela, ħajkolli kolli naqleb għal-Inglis, għax bil-Malti ċertu klim ma nafomx. Basically, the abdominal area, the muscle and the organs don't develop. Ma jizvilupawx u ma sew. Allura, muskoli. Muskoli tazza. Tazza minn taħt is-sider l-isfel ma jizvu pax Iġifiri, u, mandux muskoli, l-abdomens, l-abdominals, Għandu uh -huh. rib cage. Ija, uh -huh. l-adam għandu. Uh -huh. Imma l-organi u l-muskoli ma jizvu pax Allura, u, għandu zaqqu kbira, għax mandux il-muscle li kollox il-ġawa, allura kollu zaqqu distended. U l-organi jitċaqal u għax inti ovvjament jisek għandek buzziqa. U jek għandek buzziqa bla farijiet fijom jisom fl-ilma. Kien jgħabad nerafna l taqal, pa għand nisallu mu xieġi għamil li mami u jgħat jgħamil li jgħu naqot jgħu namil u id-inti mażakku. Tħossom għax l-organi. inti għandek ġilda u l-organi, bazzikament. Allura u Għaf vera diffiċli li għax anki per la pala sports u ma jistax jame kontakt sports. Jow. L-inqas ħagġa jek jaqqa darba waqqa l-skola fuq xiej, waqqa fuq il-basket jgħu stess, u kellu minor internal bleeding. Għax inti laffariet mu paltana pal tana f -postom, Postom. U protetti bil-muskoli. Għaxaħna il-muskoli li jipprotegggjawna u jipprotegggjaw l-organi. U kollox jisu, apparti minnek, anki l-affarijiet, l-organi ta' dik l ma jiżvolopawx sew. Allura, per eżempju, il ureter meta ta'na isa dritta spaghetta tijaw it-twal u lax, it's very loose. so Għandek, dik in that area you have the kidneys, the bladder, the ureter, testicles, kollox. U meta twilet? U għalulek? U spiegawlek? Irraġerġi għajli. Għaxina ċesarja? Għax kienu jgħan fulli għam xaħġa, għallura kienem kullħat l <laughs> Irraġa ħars li għat l-mur, għax ħana konna dġa miftenwin li meta jitwilet u jmur mat un bħadġi minn jgħamil ċesarja jkun jaf li tkunx isek f-siktek għara 24 sija kważi għazi biex t-ġiftijak u niftaħajnija u naraħ għoddimi għalli jisma għalli jittifel għandu għekek u għek. Ma tafx xikini <inaudible> għat ma smajt bija jena għat ma kont smajt bija. Xie l-ewel ħagġa li tagħmel? Google. Google l-arħħħġa. Ma' nis-sugġerijal ħat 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 ta' għaxu Google jurik l-arħħħġa. Probabli l-ewel li rajt li jimutu U kont għadni ma' rajtux il-dat tifel. Aċġa rafawx naqra u tel'u bih. Ma' rajtux. U minem, un mort niftakar l-għada, naraħ l-MPIC u għax l-sbdar biex monitoring u jaraw xandu xandu Ma stajx naċċetta, dom tafna ma naċċetta. Imma bat isek aktar t kien vera fraġli għax. There is a very fine balance bej medicini vera diffiċli, speċjalment fuq baby ta' twilit. ta' kanke ħalib, ma' sa' ta' xiu l-ħalib mm. Biss, kell nantuħ ħalib specifically um, li kien low potassium, għax beda t il l potassium, għax peress li kellu l-problemi bil-kliwi li huma filters ta' dem, jisek jitla ftit u t-tċaqla xaħġa mela un bat t-tarġa t so بتت... puzzle, jisek dejjem t-tim manovra t-ranġa t l Fil-fatinti għat li li meta kellu għaxar xur kienem s-serġin in partikular. Mela. Li kien għallek. Għalli jek konna nafu bdil problema li kellu di, konna we recommend, his exact word, we would recommend termination. U dat tifef if somebody had recommended termination i i cannot i still to this day cannot answer that question why because yes he's in front of me and yes he is okay but he has a hard life he's been through a lot of pain he will continue to go through pain so I can't change what he's been through or what he will go through and I, I there is no part of me that can decide on what I would have done I still to this day every now and then it, the question comes up and I have no idea what I would have done Kem kelwa operazzjoni sissa sissa daċ li sena Il il kelwa Kellu erba snin u nofs. Pero inti diġa għedha tinkwieta għalix. Kellu mux għalħajtu. Allura aħna il-battalja ta' kol-jum li jihu l-medicini, jgħamil trattamenti, jihu s-sib, l-ilma, jmurru l-sbtar. Ġurnata normali. Dan it-tifel xirit Mela, fil-ħodu um inneħi il-borza, għax u jorqod borza biex jidrinja l-aurina menġal bladder, għax man of the wahda surgeries kienet li jamlu l il jirter f-barra, fuq barra mm -hmm. minn zaqqu minn ġismu, imman bat meta kellu bżon il-kilwa kellom jarġaw jgħaddu biex il-bladder tkun tista taħdem. Issa biex jgħamlu għek, kellum jgħaddu ċanel biex u jkun jista dejjem inkunu ċerti li jizvojtja il-bladder. Il-bladder. kellha hab infections. Um, ha infections. Allura jgħu minneħ il-borza. Jek tkun inqalat ma l-lejl, irrit catheter, id il-pipe biex il-battal. U um, jgħamilom wahdu uh, da li talmu. Ħafna minn affarijiet qed nagħmlu li jagħmelhom waħdu għax ta' fl-aħħar mill-aħħar rid ikun indipendenti. di ħajtu di ftit dranet, trattament u daqshekk. Għadi għal dejjem. Di għal dejjem. Mhux ħaj mux ħadd Sakemm ma jivvintaw xi ħaġa xjenza kbira, imma sakemm ma jivvintaw xi ħaġa li nistgħu nneħħuha. Di għal dejjem. għandu il-medicini ta' fil U jrit jibda l-ilma. Għax, jekk nħallu l-ilma għal tart, ma jilħax biex jixxobom. Kemm jrit jixxob l-ilma? 2 liters. 2 liters id Ok. id dejja moħok fieħ. Ifem, palissa mux imma meta kellu minn minn kellu erba snin, erba snin u nofna. Tiffiċ. Għafni l ilma viva vera. Għamma snin, sit snin, saba snin. Spiegħalu tifferi, kollu drink, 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 drink. Mbagħad jiġi mill-iskola, issa bdejna l-iskola, jiġi mill-iskola u namlu bladder washout għax kull jum irridu nitfgħu qisha il-mediċina toqgħod fil-bladder nofsija u mbagħad nifflaxxjawha bis-sejline. U mbagħad ikollu oħrajn li jarġa jieħu wara nofsinhar. U flaxxija narġgħu medicini oħrajn u għandu injection kull kuljum peress li l-kilwa Um, te produċi il hormone għal the growth hormone u oh, peress li il mux it doesn't come naturally biex jikber, biex jikompli jikber Henry kif jikber Henry kif jiexa il-kondizjoni tijaw kien ara, għabir ma mar l-skola jistu <coughs> <coughs> xej mu xej mm. eh, kien in-normal in-normalu, in normal. Ma kien jaffa. bl ingliż he doesn't know otherwise. Otherwise. Aha. Iman Imma mbagħad meta jistgħu jikber u jibda jara li oj, jew tfal. Ma jmorrux jagħmlu katedr l-iskola. Ma tiġix il-mami meta ikollhom xi ħaġa jew jiċemplu għal kulħaġa ta' xejn iċemplu l om Femt, ma jidux medicini dawn, jew, forse per eżempju, jimur xie play date, jew kien jimur. Iris ma t-tixrob, jek skont il-ħin, rittara il-medicini, ħafna, mm -hmm. u beda jinduna li dawn, ma mux palu u mm -hmm. un bħat rezistenza mm -hmm. li ma jirriċ jixrob, ma jħu l medicini, ma jirriċ jgħamil wow. Allura dik

it fa li jaddu minċertu għaffarijiet affarijiet ikollom dik il rabja li it takes over. Mm -hmm. It's like, you know, when you're so angry, you're like, I don't care anymore. Mm -hmm. I don't care. ħalli għalli jom bat-sjoni l-isplar ma ma fil-verita. Imma hu, jisu jinsa daw il-episodji. Jienu missiru ma ninsawx. Nxek il-kemm il-darba u il panik u il-luġieħ u il qalb li tħossu li nħossu aħna li naraw i bħati. <misa> Batek najlu, inti ħajtaqbu over and over and over again. xien <misa> Inti għatli li ġili saqsik fuq il-mawtu kol. Ija, yeah. u kien vera zaħir. Kem kellu smin? l-ewwel darba naħseb li kellu ħames snin. U ma stajtx insib tarfu dat-tifel. U jajja tu jitfa' l u kienu ħafna episodi fuq xorxin. U kont ma' mija kont ngħid ma' ma stax insib u rabja fuq. Kont tifel u darba poġġejt qatlu isma' għax Vera għanna relazzjonista kelmu u minn dukin zajn stajt kelmu Għatu tista, tajt li tispjega et għalfi qed tagħmel hekk u li kellemni. Għalliha mami, I don't know what it feels like to die. I'll be waffet. Ħames snin ta' ħames snin. Suppost suppost the coloring and running around at school. Mhux jgħid li I don't know what it feels like to die. Għatlu għanini, I għaj, laqas no, what it feels like, no one knows what it feels like. Imma tant, dak iz żmien ta' ħames snin idin jipruvaw jipproċessaw l-emozjonijiet, x-pozizjoni fil-ħajja, um, the buttons they can push, how to make us angry, how not to make us angry, where they fit in life and how they feel and how it all makes sense. U di peress li kien diħal u x li kienet, kien fatturiħor li at jara, kien esperjenza li uħat ma jitkellem fuqa. inti, it's not something you talk about to a child, listen, bada darba kien ħabib, l-isbdar l-Londra, fejn konna morru, u għalli irri morna raħ, għatlu ma nizzel biex għamil operazzjoni, għalli mxin joħraċ irritim morna raħ, u għatlu u orrejt, u U ġit om dil-dattifel u għalt li ħarreċ mill operazzjoni jek jirrit kelmu. U raħ u darfu għalli jisima me he didn't die. jien immutajt u l-om għal li għalt li għalt li t-tifel ikonem ħafna diskussjonijiet u mistoqsijiet fuq il-mewt. Allura u li, li li ħadd minna dik u li diġà għamel il-konnessjoni li jekk jien minn operazzjoni M-CHANCE. Sa' sena l-oħra kell operazzjoni kbira, in-nurse qed tagħmel kenjela fl ta' filgħodu il, -il Aha. Alla what is this operation gonna do? Għalla, and what are the risks of me dying? Ta' xar snin. Jina għalli don't worry mami, I'm gonna be okay, they're good here, they're gonna take care of me. U oh, jina I'm crumbling, crumbling. O ma tistax, ovvjament. O ma nistax. Aċ ovvjament. Għalli nitkelmu naqra fuqek. Meta Henry kellu 10 months. 10 months. Ten 15, 10-15 months, għadda ah, kizmin. Inti, għax ma nemmenom ġawra farijiet jena, inti skoprejt li kellek stage for cancer. Yes. Xe, ma. As, kelli. Ma, la, astajt nemmen, ċampetillo, u ħakke, uħassajt boċċa. Ksaħt għaxet. No. Ta' fint? Tisma ħafna għed possibli. U. Sorry. ċempet il-lohti, għati tabiba, għalt li ta' xtin kujeta. Għalt li jista' jkun ħali, pjaw forsi xieħor, t-semmit għafna f-fajriet. Għalt li ħana għamlu ultrasound biex nkunu ċerti. U iftakar il raġar għalli għalli nġimija, għatlu xtiġimija, għatlu

unisma takuna u taw sa u għahna għalli isma għalli ma jaġobni xej għalli jirġ na għamilek biopsi għalli jgħu issa jaw tarġa tiġi issa għamna waiting għamna tweeting waiting issa ma għandix ċans ma għandix ħin rrit mur dar tifel rrit nara fejn xajil xibit tifel rrit nkun naf għalli meċu u ġabet labra bax jek xaħat ta' għamil biopsi mux pjaċir xejn imma min kollu jekk narġa mmur lura u ikolli nazel wara kollu. Narġa nagħmel li dik il-ħin. Għax aħjar naf u nagħmel li bżon, bżonn inkella tmur id-dar, ma taf u tistenna. xorta. Lura għamilta il-ħin u rriżulta li kelli stage 4 breast cancer. Dr. Carcinoma. Stage 4 un um bdejt bil-proċedura tijaj fl-istess jien li għaddej it-tifel għax fin bad fl-istess sena kollox inqalalu, kollox inqalalu, kien marit kellu dil surgery marit għazin u um bad kellom kienu ħaj l u t-tabiba għalt ma tistax tiġi jek juhduh u jina le Kom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ija għan tamrita il-post maruf għal-kura ta' s Aħna nifmu l-importanza ta' s-saħħa ta' s Nofru suletti u zraben mamula biex jitukom il-sapportu l-kum li jxir il-ko. Il-suletti ta' għana u b'esperjenza, mamula esperienza professionalita u teknoloġija biex ta' komoda s si propju tijag u tindirizza l-problema specifika tijag. Melejja għan table kualitata l Amrita, għal saqan b'saħito. Kif kien jirna xie bil-tmurtuhu l-kimo un-bat tmurtuhu l kimo un bat tmurtuhu s tifel? Fi faddar ba' u li xo wasalt boffa, ġdak minn kien għadhom boffa. U kif wasalt waqqajt l-om. U kien ujkaċuku kol, għax inti. tiġi l-imjum tijak, tiġi kompromajz dinti, ma tistax kun ġosb tar. Muxek, ma tan kont ma tifel. U kellu d-deni. Oli, oh, kienu jidu li mur id-dar, tra ma tarrax il-mur id-dar, tra ma notaw minn il-bess maskla, u notaw, għataw minn mux ħammur. Għax jina dejjem, jek jina għala xaħġa, jek jina, for me, was worse being away, għax ġelli per eżempju kiena t-ġir ma mija, kien jġir, oħroċ naqra, kien konti nkun fuq xwik biex narġammur. Allura ħjar edem ġew. ħjar edem, jek u fraġli, Jien rritin konti, vera kontet. Tiriskalli l-ekin nifsek, o alment, a ti a u finalment kellek għandu bżonnok. Muxek? U kienet vera, meta jiejdu per eżempju, dik tallimt ta you can't pour from an empty cup, and you have to take care of yourself. Minna min ammek vera talimt, għax. If I don't take care of me, I can't. It's impossible to take care of him and our family. Matistaxum bat. <laughs> Rajt video tijak, satellite u xifti ġematilu. Tijak, Penri, xarek waqalek, u rajt il-post di ktib tint. U ktib tħares l-ura, u tajt, imnalla skoprejt. Il-kanser meta kellin skoprejt. Kiko għat jarom Kikwet jara dal-video u jenim nix eħda miħaw. Fat inti rabjata naqra fuq l-screening ta' Malta. Iva. National screening għandhom age ta' 50 plus. Li t bidel. Jina kelle 38. U aktar ma jaddizmin il-percentaċ li nisażar it kollu misibu kanċer fi' s-sider, għet t Allura, the correlation is off. You can't continue screening, free screening at 50 plus. Mm -hmm. Because what happens to those under 50? goes undetected. U fil-fat, anki aħna għob għaw din il-ċismu jisa memogram u mm -hmm. ultrasound isu after 40 mm -hmm. tibda tamlu għamlu jine namlu, kif għamlu il-40 għat ma l għan ibda bil memogram imma fil verità inti 38 kellek Jinti 38 u okay, kienem izzar kienem izzar u aktar zbin, mm -hmm. Rida, ma jgħad dizmin ikunem izzar u kol ġvida ma memxeta all right tara em, the percentages vera u tittara x-toffri u tittara eh. imma irridu naraw li if you go private it's it's quite expensive yeah, it is expensive issa aħna irridu namnu il l-sforzi li u il il-messaċ il li jiridu natu u li inti palma ta' appuntament għal dentist ta' tal ta' breast screening. Imma, We are very reluctant. As the outcome of a dentist appointment is clean teeth. Mm -hmm. Whereas the outcome of a possible negative screen is not nice. U tendenza im li navitaw għadik il dikil Inti Vera isek titkun you have to be very strong to do it. Tit li ekkem shaħġa. Tit faċċa. faċċa kif xħallit fuqek il-fat li jinti you're a cancer survivor għaddejt mill-li għaddejt waqt li kellek cancer kellek tkomplituhu xsib it-tifel kif bidlitek? għax finalment jiena għalek nġibkom fuq dal-podcast mux għal-miskina għax naf li jien l-inqas li trit u għalix ħat jisma dal-podcast u joqot jgħajt miskina. Aħna nġibu għama għek nis bħalek li huma nis ta' inspirazzjoni biex tispiega tal-limt u forsi minnet jisma dal-podcast jieħu dak li jinti tallimt minnajr ma jgħaddi minn dak li għaddejt jint. Jina għaddejt mill-li għaddejt, il-lum il-ġurnata nejt The Hardest and The Most Darkest Times, Likraħ, Tazmin, Kien għalija kont l-aktar kontenta. Kif? <laughs> Għax, ftaħta għajnija, infetħu għajnija biex nara il-valu vera l-valur tal-ħajja. Qabel taħseb li hija tgħidur. Imma ħaġa ta' xejt or mhux qed ngħid tiqrid, għandni salum niqrid vera u ħafna affarijiet idejquni, imma second u Aha. Aha. Ma teħil xem. Le. Ma Ma U naf li dak id-dlam mal-ajr minn flak speċi ta' u id aktar biex titla. Mm -hmm. Imma dawk l-affarijiet saru għalija, mux saru biex ikisruni. Ma' asna, f'xekotant nejt, naħseb ek, mux dif, diffiċi ta' biex tifimax. Irrealizzajt li tant ah maħna xej u rridu vera nħarsu lejn il-ħajja u lejn xurxin b'mod brispet u ta' empathy. E, di, dik ix vera xi ħaġa sabiħa u aktar għandi kontentenza u paċi vera ħajġru ha ħafna affarijiet korra imma naħseb li l-esperienza t-teni biex ta' you take them in stride. Mux bil-rabja, il-rabja ġib aktar rabja u aktar akta xittik mm -hmm. il-rabja. Titallem, naħseb meta taffaċja ta il-mewt. Kif affaċajta int, personalment int. U it tifel u iktar minn darba, Għasab, t il-verament uffol tal-ħajja, il-uffol tal-ħajja. Xini il-ħajja? Xini il kuntentezza fil-ħajja? Xħani hu min il-ħajja? Ingergela xeda fit traffiku Inti għatli? Yes, għatli. Di nħob nħożħa? uża għax vera ħelwa u għinħożħa. Kamini t minna. Inħob. Dallod -taka. u kont fi traffiku jien. F'takar. U ftakart fi. U jena meni xwahda li n nirrabja xinku fi traffiku. Dajeni ktar nirrabja n-niddeja kun kontart, per eżempju, kum miftaħ ma ximkien. U n-tibda taqbad li l-ansjeta. Iva. Għan tart, mux għax nirrabja. Pero mħafna um, nis jirrabja u ħafna. Ija. Għajdi l om naqra. Jien, meta taħdi ħafna minn l-star u diħla u hirġa ħafna zmin l U bat noħroċ? Nistar, mwur um, fi karotza, u l-inqabat fi trafik Kam jina ħjaraw, inkella, ħdej s-soda tifel ma nafx ħajġri, vera ngorru, imma ħafna farijiet, ħafna aħjar. Isek, thank you, Lucky Stars, li taw fi traffiku, għaxem min ijat, ħdejn, it-tifel tijaw imut Em min qiegħed ħdejn il-partner tiegħu li qed Kemaw, kemm li ma nafux qiegħed fis-sodda miġun. Miguh! U minn dikinhar speċi ta' minn l-esperjenza, jista' tkun tkun fit-traffik u ver u dik ta' iġġiblek il-paċi fil-ħajja, inti ma tkunx fil ġurnat ir-rabja, dik ir-rabja għax kont fit-traffik dejja qiegħda fit-traffic. Am lucky għax hemm morda, ħajmutu ma Fil-fat inti għatli għatli mel jiena nitċelebra kem jista jkun kull ġurnata, anki s-sajf li għadda, għatli dejjem kif, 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 Henry kollu ġurnata tajba, taqbat, mill-li nista. toħorġu tamlu xaħġa. għal ma jkolli Vera, ma ħafna ġrab, imma ma da fil-li ma u għaddej minn jekk jekku tajjeb ħaj u aktar jiftakar dawk il, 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 il memorji Fil-fat inti għatli, mela inti, you're very active on social media, tajjeb, um, pero għan uh saqsik għalfejn u tispiegħan għalfejn, pero inti għatli li ġili kunem ommijiet li follow jawk li forsi kollom tfal

That's what we remember, not the bad stuff of the hospital, and not to worry so much. U di seta a mess Imma mess u but is that what you remember? Yes, I remember having fun and not remembering the bad stuff because jina dejjem niprova nfakru iftakar me meta morna me. Għalli għalli moħi ikun għat kollox, imma u jina li u u limitat il-ħajja u il-tfolitu. Iva. Kienem ħafna affarijiet li he didn't have a proper childhood. Imma fejn stajt provajt intih dawk l-esperienzi. U meta għal, I would tell Her not to worry so much and to play and laugh and have fun, dik fristret hafna għalija. Play! Ja naqdu għafuna, play. ya <laughs> <laughs> xaħġa importanti hafna li inti mel salvatni. Inti bnidma kreativa immense u tati courses kreatività u jena nallem in-nies jirġaw ikonu tfal. għax xkultant? Ninsew. Ninsew ikonu tfal. Ninsew nijħdu pjaċir. U pjaċir? Għal-adulti. vera ta' ninsew nieħdu pjaċir. Imma pjaċir, nimxal fej affarijiet bombastiċi. Memx għalfej handbag ġdid. Da' mux il-pjaċir li għedin it-kelmu. Id-dini da' ma' jgħaddim għal-għal. Imma il-pjaċir, esperienza, pjaċir t-tallem, li it's very scientific li meta ta' men xaħġa, you produce something from your brain, you release endorphins, dopamine. Dik id-ġiblek, pjaċir. U inti aktar ikollok il-paċi. Mijak il-nifsek u ma tadwarek, muxek. Allura, għalfej jisna mantuwiex aktar importanza. Xa, ija kont nilab ma ta kont zaħira. Aha, aha. Ija kont namelom dawn laffijiet ma ta kont zajra. Kont nisven madnix, kont tamelek madnix. Issa jina, etni prova inġal n nies u nati post fej tista tarġa. Issir tfuk etsir tfa li ma tamel dawn l-affarijiet li tista tkun kreativa, forsi t xi ħaġa ġdida, forsi dajem xi xaħġa u ma konċtaf taf minn fejn tibda, allura inti jina niħu pjaċir, jidġu jitfaw il-mobile, laqqa se ħarsu lejn il-mobile. Umbat wara ħat ma jkollu għabtit jitla, yes. unnejt, that's exactly what I want. Isu mm -hmm. e, so to bring out, dak li najdu l-inglis, that inner child. Yes. yes yes your your most fond memories are of playing and, yeah. and playing and communication go hand in hand that i say we we put it aside even in in the highest of enough businesses and entrepreneurs i don't think that they should stop playing because they have these high elite jobs and I think they should play more. No. because creativity leads to problem solving, innovation. I, you can't stay stagnant. Alfei taqsam high-tech quasi kullium fu uh, il-medi soċali. Jina nemmen fil-bidu ma konċ, għax meta update, niktab il-blog, mandunajċ li ħaj jirspondu da' -seknis, seknis u ħatol daqsek da' U minn dikin għar, li ħafna nis li jaħsbu li edin wieħedhom ikkunu ikunu għaddej minn xaħġa u vera diffiċli meta inti tħossu kwatek. Allura, jina nemmen li għandi il vuċi għandi il pjattaforma li inkun nista naqsam, ma naqsamx ħafna, saħfna, inżom bilanċ, bilanċ, em, li dak li kun ikun għaddej minn xaħġa jiet jien minn waħdi. u jekk nista nati kurraċ inspirazzjoni, jek ferħ, messaċ li tejn persuna wahda fġurnata Jiena għarri li li isa il-missjoni ti għaj fil-sens tipo għalfejn inħob li na messaċ li tistatejn il-dak li jkun jina vera dal ek dawn l-esperienzi korroħ, u biex nġib noħroċ il-pozittivita biex noħroċ fija nifsi għax jina niħu pjaċir meta namel rizjonijiet uħbi panki fuq medja soċjali u tejn, tejn il-dak li jkun minn kelma. Vera. U Henry, Henry u protagonist. Iva. Iħob. Iħob ħafna. Iħob ħafna. Daw laħar snin aktar jinsaqsiħ. Nistax. Iva. U irriċ. Iva meta kien iżar kienu jwefquna fit triq u kien unbat kienu jarfuħ kien jarfuħ li dak menu u meta kien iżar kienet naqra diffiċli biex tispiega xini il-konċet ta' social media Allura l-lum il-ġurnata najlu narġa najlu isma taf li ħajar u taf li di ħajarawa ċertu għamontani zgur l-nis. Għalli, alright, right. Għanzi, xikultanti għalli, let's do a story, let's do a story, għalli mm u. -hmm. Għallura jihu pjaċi, xukol. axar domanda, pero nafli għanda sinifikat a bird with a French fry. Mela, il handle tijak, il handle li ġifiri li sem li s-sibuwa fuq l-Instagram tajjeb, issa biex t fittxuwa l-Lorinda, naħseb jistaw jittajpjaw l-Lorinda mamo, pero, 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 jek t t-fitxuwa u s-sibuwa zgur, a bird with a French fry. Ija. Għalfej. Għaxaħna il-kontentenza nikkomplekawa. U manni xalfejn nikkomplikawa. Palma tati, ta jek tara sfur u teħċibsa, isek tajtu id-dinja. Allura aħna għajfejn nikkomplikaw kollox. Meta tista tkun sempliċi ħafna. Alek <laughs> For jina d-dina xi di xaħġa nikkomplikaw il-kun ten tana. Xerridu dik, għax biex nkun kontenta. Rritek, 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 u kolla xerrit ikun fl-expectation li għanna ħaj Mentri, anzi, expect less. less, be happier, much happier. Receive more. Receive more. Hafna. Hafna. Inside and out. Grazzi. Grazzi li l-ek. <laughs> um, naf li għal-Henri l-ħajja mish hat kun faċli. Naf li, Na li kull ġurnata, ġimma, ċar, enti għaddejem għandek ostaklu, ostaklu wieħor, pero nammira ħafna l-imħabba u determinazzjoni li inti ta' kull darba ta' faċċa situazzjoni u naħseb li Henry huwa vera fortunat li ġi għandek. tax forsi mhux kulħadd kien no. ikollu il-passjoni, id-dedikazzjoni, il passjoni il dedikazzjoni il ħin u anki wara dak li għaddejt int. Jisni xikultant għal-kem najdu għal-fejn jġru daw l-affarijiet, dejjem jisek tajt għal-fejn, għal-fejn jena, imman baff istess ħin. Nalla inti. Għax uh -huh. uh -huh. għandu, għandu, għasib għandu l-izbaħħaġa fik. So keep it up. Thank you. Keep it up, keep it up. Thank you. Ta. <laughs> <laughs> mela. Mela li kandi. Fija. Di għajken oh, baj banderas, grazzi l-tax biex perfumery. Thank you. Għandu u kol um, biex insebħu naqra un dar grazzi lil valletta Glass. Thank you. U għanna u kol trattament grazzi l majo kaspaz. Thank you. Għalli jina ċerta li jinti t ħafna ħin Henry għallura naqra. Thank you. Naqra. Sija, sija u nof. Tajjeb, għalik. you. Thank you. Jalla min semma dal-podcast maħħossux iktar waħdu jaf li jista jaqsam jafli, li u forsi jek kemxi jommijiet jem barra li edin ibatu u jħossu għom wahedom għax forsi għandhom tfal b'kondizjoni jena ċerta li jinti minnaw ta' li. Iva, messaċ. ħafna. U naħseb inti tip li t l-kullħat. L-għu nibki, għax naqra l-messaċ, un bat nirrispondi għax nafxie ġifiri. Proset. Grazie Lorente. Thank you. Abel Manala, nirringrazzja li sponsors personali l-Hair by Allison il-Gabi Vella għal-Makeup, il-Morgan għal-Hwejiet u l-Uksana Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li u miġju plilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Renault Malta, Dacia Malta. Valletta Glass KFC L'autorità all'ambiente all e risorsi Mattress Collection